Nilqakom għal programm ieħor mill-Adba il-Barra. Illum il-mixja tagħna ser toħodna fl-inħawi tal-Kottonera. Ser nibdew minn ġinien pubbliku wieħed mill-ġodda illi nfetħu dan l-aħħar u mbagħad ħanibqgħu mixin sakemm naslu fejn il-baħar. Sfortunatament it-temp illum ma tantx huwa mill-aqwa, vera nsertajna temp stramp f'din is-sensiela, però aħna xorta waħda nibqgħu nippersistu, nibqgħu nimxu u nibqgħu nurukom mixjiet sbieħ tal-lum, differenti mis-soltu, però sabiħa ħafna wkoll. Tlaqna nibdew. Il-bniedem għandu bżonn in-natura biex jgħix, biex jistrieħ. U llum il-ġurnata aktar minn qatt qabel postijiet bħal dawn, postijiet ta' ħdura, qalb-il-bini huma importanti ħafna. Forsi qabel ma tantx konna napprezzawhom, iżda qabel it-tfal setgħu jilagħbu barra mingħajr problemi, ma kienx hawn daqshekk traffiku, ma kienx hawn daqshekk karozzi, kien ħafna iktar eliq ma kienx hawn daqshekk bini. Allura llum il-ġurnata postijiet bħal dawn huma ħafna iktar imfittxija mill-familji mit-tfal biex jieħdu pjaċir. U dan il-post fil-fatt huwa ġinien pubbliku, huwa l-ġinien ta' San Clement illi nfetaħ riċentament biex jitgawda mill-pubbliku. Il-Park ta' San Clement huwa indubjament wieħed mill-iktar parks għal qalb il-familji, partikolarment għan-naħa t'isfel tal-pajjiż. Fil-fatt dan huwa l-akbar żona miftuħa, l-akbar park fin-naħa t'isfel ta' Malta. Hawnhekk kienet żona li kull min huwa minn dan in-naħiet jiftakar illi fi żminijiet ma kienitx żona tant attrajenti, anzi kienet żona li kienet xebi ħafna u fil-fatt illum il-ġurnata huwa park illi huwa verament jilqak u fil-fatt kull nhar ta' ħadd u kull nhar ta' sibt fil-weekends mod partikolari jara ħafna familji illi jattendu f'dan il-park. Xi ħaġa li qegħdin nagħmlu f'dan il-park b'mod konsistenti huwa l-estensjonijiet tiegħu. Fil-fatt dan il-park issa ma' ġenbu għandu park tal-klieb illi nfetaħ numru ta' snin ilu illi jara ħafna persuni illi jġibu l-klieb tagħhom hawnhekk u li jgawduh ukoll. Però reċentement f'dan il-park ftaħna s-estensjoni tiegħu in-naħa t'isfel, in-naħa viċin Bormla, hemmhekk għandna 2300 metru kwadru ieħor ta' dan il-park illi ġie estiż propju ftit ta' xhur ilu. Kull min huwa minn dan in-naħiet jiftakar illi dik kienet żona illi kienet totalment abbandunata, żona li kienet mistkerra ħafna u sfortunatament kienet tattira lejha ċertu element ta' abbuż. Kellna anke ħafna terrapien illi ntrema hemmhekk tul is-snin. Dak tnaddaf kollu illum huwa park, estensjoni ta' dan il-park tal-familja 2300 metru kwadru u s-sabiħ tiegħu dak il-park ukoll huwa l-fatt li ħafna mis-siġar li tħawlu hemmhekk tħawlu propju mill-komunità ta' Ħażabbar ukoll illi hija waħda mill-komunitajiet illi għandna viċin. Dan il-park hawnhekk jilħaq xejn inqas minn 11,000 ruħ illi jgħixu f'anqas minn 10 minuti mixija. Din l-idea illi int fejn f'dal pajjiż ikollok spazju miftuħ f'inqas minn 10 minuti mixi. Issa għalli ġej ukoll qegħdin naħsbu biex inkomplu nestendu dan il-park u fil-fatt fix-xhur illi ġejjin se jkunu qegħdin inżewqu dan il-park dik li hija OCR facility, obstacle course race, illi ħatkun qed tagħti l-possibilità l kull min igawdi dan l-isport illi jiġi hawnhekk igawdi dan l-isport propju fin-natura u fl-ispazji miftuħa. Xi ħaġa li qegħdin naħdmu fuqha bħalissa u propju fix-xhur illi ġejjin ser naraw l-inawgurazzjoni tagħha. Żmien il-kavallieri dawn il-postijiet kienu jinżammu vojta minn kollox biex jekk ikun ġej għadu ikollhom viżibilità aħjar u jkunu jistgħu jilmħuh mill-bidu. Iżda illum il-ġurnata tista' tgħid dan il-post b'dawn is-siġar kollha li fih qisu pulmun qalb il-bini u t-toroq bil-karozzi. Issa apparti dawn is-siġar u forsi anke postijiet fejn wieħed jista' jkoll xi ħaġa bil-kwiet jagħmel piknik u bandliċ kejken ukoll fejn it-tfal jistgħu jieħdu pjaċir, tista' tiġi hawnhekk u timxi mixja tul is-swar ta' San Clement. B'dak il-mod tkun qed tapprezza l-istorja u n-natura imwaħda flimkien. Meta nkunu qegħdin niddiżinjaw daw iż-żoni kemm huwa importanti li nħarsu lejn il-klima mediterranja u li nagħtu permess tal-pjanti u s-siġar li nħawlu jew niżiraw dat ċertu del, dat ċertu spazju jtina serħan. Fil-passat konna nsibu li anki playing fields kienu jkunu kollha konkos,
fis-sajf ma taqtax ħin hemmhekk fl-ofsinhar. Però iktar ma jmur din dawn iż-żoni naraw li tkunu msaġrin iktar u dejjem iktar ikollhom siġar li huma indiġeni. Ma naħsibx li għandna għalfejn nagħmlu xi studju ta' barra minnaw biex nifhmu kif spazji miftuħa ħodor bħal dan, bħal ġnien tal-Klement, jgħinuna sabiex naqtaw mill-ħajja tagħna ta' kuljum, mill-eluq, mill-arja tqila, mill-ħsejjes li aħna nesperjenzaw. Aħna kemm bħala bnedmin u anki kreaturi oħrajn. Meta nżur postijiet bħal dawn, nistrieħu b'ċertu mod għax insibu d-del, kunaw arja miftuħa, ħafna affarijiet li ħafna drabi nfittxu meta mmorru barra minn Malta. Issa l-importanza daw iż-żoni iktar ma jmur iktar qiegħda tiżdied minħabba li anke permezz tal-iżvilupp l-irħula u l-bliet tagħna dejjem qegħdin jisom jingħalqu iktar. Mela proġetti bħal dawn u spazji mimli siġar, arbuxxelli u annimali li jgħixu fihom ħajjnuna dejjem niġġeneraw lil nfusna fil-ħajja tagħna kuljum post bħal dan mimli siġar indiġeni. Hawnhekk qegħdin imdawrin biż-żebbuċ imma anke hawn siġar oħrajn li huma adattati għall-klima tagħna bħal l-oleandra u s-siġar tal-virgi, għaw s-siġar tal-ballut u s-siġar ta' żnuber. Hawnhekk f'dal-ġnien u f'ħafna oħrajn u fil-madwar hawnhekk insibu ħafna siġar u pjanti bil-fjuri. Semmejna l-oleandru li hija siġra indiġena volja ħafna nies jaħsbuha li hija aljena. Semmejna is-siġar taż-żebbuċ li wkoll jagħtu l-frott, il-ballut u l-prinjol u wkoll semmejna u semmejna f'diversi programmi is-siġra tal-virgi. Is-siġra tal-virgi hija siġra sabiħa immens, hija siġra tiflaħ pereżempju għar-raxx tal-baħar u għal ċertu montarieħ u tagħti blanzun sabiħ ħafna vjola li mbagħad jagħmel il-bżar wara li jiġi pollinat u mdakkar. Il-siġra tal-bżar u oħrajn u anki diversi arbuxxelli għandna hawnhekk il-klin, is-satar, id-deru oħrajn jagħtu d-dera sabiħa lil dal-post miftuħ li fl-aħħar mill-aħħar għal xiex infittxuh biex nistrieħu, infittxuh biex nisimgħu n-natura madwarna u biex kemm jista' jkun ikollna rħula wkoll li huma reżistenti u għal dil fil-klima, postijiet fejn nistgħu nistrieħu u ingawdu flimkien mal-familja tagħna. L-importanti li jkunu fil-qalba tar-raħal tagħna ħafna drabi mhux f'xi post fejn trid tmur bil-karozza biex mixja żgħira tista' tmur, tista' tistrieħ u tista' wkoll ikollok post fejn l-ekoloġija tkun qiegħda madwarek. Dawn iż-żoni ħodor għal pilbini huma importanti kemm għall bnedmin kif ukoll għal flora u fawna għal speċi differenti. Il-bniedem għandu bżonn il-mistrieħ u postijiet bħal dawn jgħinu ħiserraħ l-għajnejn, il-qalb u l-menti. U jiena nħossi li istriħajt biżżejjed issa minkejja li għadna lanqas biss bdejna, għalhekk lesta biex nerħila għall Kottonera. Ġej miegħi, tlaqna. Issa ħirġin mill-ġnien u ħammorru lejn il-bib ta' Notre Dame, jew kif inhu magħruf hawnhekk lokalment ukoll bib is-Sultan, bib sabiħ u majestus il-ġmiel tiegħu. Ejja mmor naraw. Is-swar tal-Kottonera kien wieħed mill-iktar proġetti ambizzjużi li saru fi żmien il-Kavallieri. Kien il-Gran-Mastru Nicola Cottoner li ħareġ b'din l-idea li jagħmel dawn il-madwar 6 kilometri ta' swar li bihom jaqqat it-tlet bliet. Il-bib prinċipali ta' dawn is-swar kellu jkun bib is-Sultan, dak li aħna ngħidulu bib is-Sultan, fejn fuq naraw anke l-bust tal-Gran-Mastru Nicola Cottoner innifsu. Però din il-linja ta' swar fiha iktar bibien, kollox fiha 6 bibien. Il-perit li bena li fassal dawn il-swar qawwija kien il-perit Volperga
U dawn bdew jinbnew lejn l-aħħar tas-seklu 17 u ġew spiċċuti fil-bidu tas-seklu 18. Meta miet il-Gran Mastru Nicola Cottoner, il-proġett waqaf ħesrem għax dana kellu ħafna oppożizzjoni bħala proġett għax kien proġett li tista' tgħid battal ħafna mill-flus tal-Ordni ta' San Ġwan u appena miet il-Gran Mastru l-proġett ma tkomplix. Però leħqu bnew is-swar li għadhom imponenti sal-ġurnata tal-lum. Irridu ngħidu li dak kien fi żmien li kien kontemporanju ma' swar li kienu qed jibnew fil-Florjana wkoll. Allura dawk is-swar ħadu l-preċedenza fuq is-swar tal-Cottonera. Kienx kien il-raġuni li twaqqaf dan il-proġett, però xorta il-swar tal-Cottonera ddefendew waqdu li tlet tibliet għax huma jibdew mill-inħawi tad-daħla tal-isla u jispiċċaw il-kalkara fejn jaqdu mal-swar tal-Birgu. Allura l-idea li t-tlet tibliet ikunu maqudin saret b'dawn is-swar u minn hemm dawn bdew jissejħu l-Cottonera. Dan il-bib huwa dak prinċipali fil-linji tal-Cottonera. Inbena fuq stil barokk fl-1675 u baqa' jintuża anke sa żmien l-Ingliżi fejn kien jintuża wkoll bħala sptar. Issa llum ma stajtux taraw għaliex qiegħed jiġi renovat u għandu x-xibka tatti kollox, però kieku tkunu tistgħu taraw ukoll il-bust tal-Gran Mastru Cottoner. Bib is-Sultan huwa il-bib prinċipali mis-sitt bibien li għandha din il-linja ta' swar. Huwa l-bib li ħares lejn ir-raħal ta' Ħażabbar. Huwa bib imponenti ħafna, bib li anka il-dimensjoni tiegħu hija dimensjoni mhux tas-soltu, mhux bħal bibien l-oħrajn li fih iswar. Dan il-bib kien bib sinonimu ma' dal-inħawi u anka nafu li jidher minn ħafna postijiet u minn fuq il-bejt tiegħu għandek dera tajba tal-parti t'isfel tal-Gżira ta' Malta. Marbuta ma' dal-inħawi wkoll huma l-famużi ġlidiet li kien hemm fi żmien l-imblokk tal-Franċiżi, għax tajjeb ngħidu li l-Franċiżi kienu malqfulin fil-Belt Valletta u fil-Cottonera u mill-inħawi ta' San Kelment u l-bib ta' is-Sultan kienu ġew sparati tiri ta' kanuni fuq ir-raħal ta' Ħażabbar li saħansitra kienet intlaqtet il-Knisja u għatem ukoll balla imwaħla fil-bini viċin il-misraħ ta' Ħażabbar. Ġifieri prattikament Ħażabbar kien taħt it-tiri tal-kanuni ta' swar tal-Cottoner. Ninżlu issa tul triq il-Cottoner. Din hija mixja sabiħa, pjaċevoli anke bis-sajf għaliex hawnhekk ikun hawn l-qoħ u d-del ta' dawn is-siġar sbieħ. Minn hawnhekk imbagħad ser niksru lejn triq San Nicola fejn se mmorru fejn ir-retrenchment ta' San Clement. X'inhu dan? Ejjew miegħi tkunu tafu. Madwar it-tlet tibliet insibu diversi linji ta' fortifikazzjonijiet. Nistgħu ngħidu illi il-kavallieri kienu jieħdu id-difiża tal-ibliet tagħhom bis-serjetà ħafna. X'kien l-iskop ta' dan ir-retrenchment? Bażikament dan kien passaġġ illi jaqgħad is-swar tal-Cottonera mal-fortifikazzjoni ta' Santa Margherita. Dan il-bini tlesta fl-1860 u wara kien jiġi użat ukoll bħala skola navali u baqa' jiġi użat hekk sa tmiem is-seklu 19. Fit-tieni gwerra dinjija hawnhekk kienu jinżammu wkoll il-priġunieri. Illum din hija skola. Issa, jiġifieri l-iskop ta' dan ir-retrenchment kien illi jekk il-ħitan ta' barra jaqgħu f'idejn l-għadu, almenu kien hemm dan il-passaġġ sikur għal ġellieda Maltin. Ħanaddu min dan il-bib ġo swar biex nibqgħu sejrin lejn il-fortizza tal-Verdala li huwa bini il-ġmil tiegħu. Ejja naraw. Hawnhekk huwa
huwa parti miswar Santa Margherita. Ftit wara l-assedju l-kbir il-kavallieri bdew jibnu dawn is-swar bħala linja difensiva oħra. Iżda mbagħad għal ċertu żmien ix-xogħlijiet kienu waqfu u dam għal żmien twil ix-xogħol mhux komplut. U hawnhekk għaddejt f'passaġġ ieħor fis-sur li wassalni sal-bib tal-Fortizza Verdala li huwa dan ta' hawnhekk li huwa vera sabiħ. Minn hawnhekk aħna naslu fit-triq Alessandra f'Bormla. Issa, x'imkien l isfel fuq in-naħa tax-xelluk ħansibu taraġġ u ħaninżluh u mbagħad ħanimxu fit-triq Santa Margherita li toħodna għall-Knisja li hemm f'Misraħ Bormla. Tlaqna. Il-Kunvent ta' Santa Margherita f'Bormla twaqqaf fid-9 ta' Novembru 1726. Qabel hawnhekk kien hawn knisja oħra li tmur lura għal żmien il-Medjuevu, iżda mbagħad fi żmien l-assedju l-kbir kienet ġarbet xi ħsarat. Issa, hawnhekk primarjament kienet dar illi toffri għajnuna lil tfajliet fil-bżonn. U fil-fatt kienet tissejjaħ il-Konservatorju ta' Ġesu u Marija. Il-fundaturi ta' din id-dar kienu żewġ qassisin u tfajla żagħżugħa bl-isem ta' Marija Maddalena Purselli li eventwalment imbagħad saret l-ewwel soru ta' dan il-kunvent. Fit-3 ta' Ottubru 1731 din id-dar laqet fiha it-Terz Ordni Karmelitani Skalzi. Mbagħad 8 snin wara is-Santa Sede tat l-approvazzjoni tagħha biex din id-dar tibda tiġi użata bħala kunvent tas-Sorijiet Karmelitani Skalzi Magħluqa, jiġifieri tal-klawsura. Wieħed mill-benefatturi ewlenin ta' dan il-kunvent kien il-Gran Mastru de Vilena. U issa minn hawnhekk se nerħula lejn il-Birgu. Bħalissa għaddejjin minn ġnien pubbliku issa ħanibqgħu sejrin lejn il-bib tal-Birgu. Tlaqna. Il-belt tal-Birgu kellha 4 bibien jagħtu ġo fiha. Illum għad baqa' 3 minnhom. Wieħed minnhom huwa dan ta' warajja li jsejjaħ Port d'Aragon. Ħanaddu minn hemmhekk u mbagħad eventwalment ħansibu taraġġ illi jagħti għal ġol foss fejn hemmhekk hemm mixja pjaċevoli għal bsiġar veru sbieħ. Tlaqna. Dan il-ġnien fil-fost tal-Birgu jagħti għal klabb tal-Boċċi u anki għal Port tal-Kalkara. Hija mixja vera sabiħa u kalma hekk għal dawn is-siġar hawnhekk u toqgħod qis għal bswar illi snin ilu rawma wiċċhom l-assedju l-kbir. Hawnhekk il-kosta tal-Birgu hija magħrufa bħala il-Mandraċċ. Tista' tgawdi veduta unika tal-port u ta' Villa Bigi. Issa l-mixja ser toħodna sat-tarf ta' triq ħdejn il-Forti Sant'Angelo. Kemm hemm xi tgħid fuq dan il-forti l-istorja tiegħu u r-restawr li sar? Sant'Angelo huwa l-eqdem fortifikazzjoni li nsibu fil-Port il-Kbir u huwa fortizza li imxiet pari passu mal-qbija tal-istorja ta' Malta. Fil-fatt Sant'Angelo tant huwa antik li laqas biss nafu eżattament meta nbena, imma l-ewwel darba li jissemma eżistenti huwa fl-1241
u baqa' jiġi użat għal skopijiet militari sal-aħħar ġurnata ta' preżenza militari barranija f'Malta, il-31 ta' Marzu 1979. Sant'Angelo għadda minn diversi battalji u assedji u l-eqdem waħda li nsibu fl-istorja hija l-1283 meta l-Aragoniżi ħatfu lil Malta minn idejn Langevini fejn jingħad illi kienet saret battalja navali fil-viċin tal-fortizza li mbagħad baqgħet tirreżisti għal madwar sena sakemm fl-aħħar ġiet meħuda wkoll mill-Aragoniżi. Kenna żewġ assedji jew tentattivi ta' assedji jew attakki fis-seklu 15 fl-1429 u fl-1488 kien hemm attentat ieħor fl-1551 ir-Razzija ta' Dragut, ovvjament imbagħad l-assedju l-kbir u fl-aħħar it-tieni gwerra dinjija. L-iktar ħaġa unika għal Sant'Angelo hija l-forma tiegħu li mibbażata fuq l-ebda pjanta maġġuri għaliex dan il-post żviluppa b'mod organiku, ġifieri dan kellek punt aktarx fl-iktar parti qoli ta' dan il-post fejn hu mibni li ma' żmien dejjem tiġi imkabbra u adattata skont l-eżiġenzi tal-gwerra u t-teknoloġija tagħha matul iż-żminijiet. Għal snin twal Sant'Angelo laqqas biss kien parti minn Malta, fis-sens li fil-Medju Evu hawnhekk kien ir-residenza tal-Kastellan illi kien speċi ta' ambaxxatur tar-Re ta' Aragona illi kien xogħlu kien illi sempliċement jara illi kollox mixi sew min-naħa tal-ħakem li ovvjament kien joqgħod fl-imdina. Però wara mbagħad, speċjalment l-aħjar eżempju għal assedju l-kbir, Sant'Angelo rrid jimxi waħdu. Dan rrid jaddatta f'każ ta' gwerra għal xhur jew snin twal ta' battalja u għalhekk kien mimli b'fosos tal-qamħ, ġibjuni tal-ilma kif ukoll imħażen u fabbriki tal-porvri. Madwar 10 snin ilu beda restawr kbir fuq din il-fortizza li kien kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea bil-European Regional Development Fund. Dan il-proġett kien jikkonsisti biss fil-partijiet tal-forti li jaqgħu taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta u kien maqsum fi tnejn. L-ewwel nett sabiex is-swar u l-arkitettura militari tal-forti tiġi rrestawrata, imma apparti minn hekk ukoll li l-binjiet ta' ġo fih jiġu adattati bħala ċentru kulturali u sit storiku. Illum il-ġurnata l-Forti Sant'Angelo huwa sit kulturali miftuħ kuljum u mmexxi minn Heritage Malta. Apparti minn hekk huwa ikona nazzjonali kbira illi huwa simbolu tal-pajjiż, fil-fatt kien użat f'ċelebrazzjonijiet kbar nazzjonali anke fl-istorja riċenti ta' Malta u huwa post fejn tfadal rappreżentanza tal-Ordni ta' Malta llum, l-Ordni ta' San Ġwan li llum tissejjaħ l-Ordni Militara u Sovran ta' Malta illi tokkupa il-parti ta' fuq net tal-fortizza li biqbil ma' Heritage Malta hija wkoll aċċessibbli għall-pubbliku. U bekk il-mixja tal-lum waslet fit-tmiema, kienet mixja vera sabiħa, differenti imma sabiħa immens fejn rajna ġojjelli illi għandna fin-nofsinhar ta' Malta. Illum nieqfu hawnhekk. Ħanħallikom bil-fatt kurjuż tal-ġurnata illi mixja tajba ta' kwarta taf tnaqqaslek il-lubliba għaċ-ċokolata u t-zokkor. Jew almenu hekk nittamaw. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.